Run the Wave of Change, inizjattiva ta' żewġ nisa li għandhom madwar 40 sena li daħlu għall-isfida biex jiġru mal-kosta ta' Malta, Għawdex u Kamuna b'total tal-fuq minn 180 km ekwivalenti għal 3 maratoni. Trudy Kerr u Deborah Gatt se jisfidaw l-elementi u tlajjaw l-inżul li joffri pajjiżna bejn it-13 u l-14 ta' April li ġej, meta ser jiġru total ta' 120 km madwar il-kosta Maltija. Dan bilan li titqajjem iżjed kuxjenza dwar l-indafa f'pajjiżna b'mod partikolari fil-kampanja. Li huwa l-ekwivalenti ta' 3 maratoni. L-iskop tagħna huwa li nagħmlu dal-avveniment fi żmien 24 siegħa, nibdew fit-13 ta' April fil-għaxija, nkun qegħdin niġru mal-lejl biex fl-14 ta' April u mbagħad nerġgħu nispiċċaw lura Baħar iċ-Ċaq minn fejn ħanibdew. L-ewwel tellieqa se ssir mal-kosta ta' Kamuna fl-4 ta' Mejju li ġej, iżda bejn Marzu u April tas-sena d-dieħla se jsiru qatt ta' inizjattivi fosthom fil-Miżieb u f'Manuel Island, bis-sem ta' dawn iż-żewġ atleti li matulhom se jinġabar l-iskart li jintrema b'mod responsabbli f'dawn iż-żoni naturali. Biex inwasslu messaġġ wieħed li huwa dak biex in-nies ma jarmux iktar żibel b'mod irresponsabbli, partikolarment plastik, dak kollu qiegħed jispiċċa fl-ibħra tagħna. Iż-żewġ atleti ħeġġew lill-pubbliku biex jissieħbu magħhom u jagħmlu din l-isfida. Qalu li sabiex wieħed jagħmel dan m'hemmx għalfejn iħallas, iżda jrid juri l-inizjattiva tiegħu għal iżjed indafa. Fost dan jibagħtu ritratti li juru li natfu x'imkien qabel applikaw.